Fuq din il-kwistjoni żgur li l-Prim Ministru ma jistax jitwemmen. Pereżempju, filli qal illi din hija ta' Brian Tonna u filli qal illi ma jafx ta' min hi. Ma jistax jitwemmen għaliex Brian Tonna jaħdem fl-istess uffiċċju tiegħu. Jiġifieri kellu sena sħiħa ċans siba tal-ieħ u jgħidlu għajdli ta' min hi. Mela fuq din il-ħaġa ma jistax jitwemmen. Però jien għandi punt ferm aktar importanti x'nagħmel illi huwa dan. F'dan l-istadju kruċjali jiena nappella lil kull min għandu informazzjoni dwar dan l-iskandlu sabiex jikxfu mill-aktar fis. Jiena nwijat li Gvern Nazzjonalista ġdid jagħti protezzjoni sħiħa lil kull min jikxef informazzjoni li twassal sabiex issir il-ġustizzja u f'pajjiżna jerġa' mill-ġdid ikollna il-ħarsien tal-liġi u mhux nies f'Kastilja li suppost huma investigati mill-Pulizija.